Wara ġimgħa li matula l-proposti tal-Partit Nazzjonalista spiċċaw ġew ikkritikati u deskritti bħala mimlijin żbalji, il-kap nazzjonalista Alex Borg spiċċa dar l-isteriżmu, l-ajjat u n-negattività. Huwa għamel dan f'attività politika fil-Mosta, fejn minflok iddefenda l-idejat tiegħu b'mod ċar u konkret, spiċċaw rabhom fil-ġemp u reġa' dar għar-retorika u l-isteriżmu negattiv li ilhom jikkaratterizzaw lil Partit Nazzjonalista u bħal kapijiet ta' qablu fosthom Simon Busuttil spiċċa dawwar il-kanuni fuq il-Prim Ministru Robert Abela. Ma rnexxilux iwettaq dak illi wiegħed 4 snin ilu. Ma rnexxilux jaqgħad pajjiż. Il-Prim Ministru għażel illi jitfa' l-pajjiż f'instabilità. Dal-aħħar ġranet smajt li Robert Abela jitkellem fuq il-Well-Being Index. Iżda l-kap nazzjonalista dan kollu ma jikkontradixxix il-messaġġi tiegħu għaliex skontu qed imexxi kampanja pożittiva. Aħna kampanja pożittiva. F'dadija sħiħa spiċċa nesa il-bajda u l-ħamra u sellem ftaħar bil-ħidma tal-eks kap nazzjonalista Bernard Grech. Il-kap preċedenti li nsellimlu minn hawn Bernard Grech ħadem biex diversi lokalitajiet saru tal-Partit Nazzjonalista fosthom il-Mosta. Dan l-attaġġament negattiv ġie notat ukoll mill-Partit Laburista li fi stqarrija qal li l-kap tal-Oppożizzjoni qed juri b'mod ċar li jinsab taħt pressjoni kbira u għalhekk qed jirrikorri aktar minn qatt qabel għal diskors mimli negattività. Kompli tinnota li l-kap tal-Oppożizzjoni inqabad repetatament fuq sieq waħda dwar il-proposti tiegħu mimlijin żbalji u għalhekk ma kellux għażla ħlief li jwarrab is-suppost proposti tiegħu u juri kif taħt it-tmexxija tiegħu il-PN baqa' mhux nifs ġdid iżda xejn ġdid. Il-Partit Laburista temm jgħid li huwa ċar li Alex Borg u l-Partit Nazzjonalista jinsabu darhom mal-ħajt għax m'għandhom xejn konkret joffru lill-poplu Malti u Awċi.